Ix-xogħol ta' restawr ta' Forti Sant'Irmu jasal fit-tmiemu lejn l-aħħar ta' Ottubru ta' din is-sena. Ix-xogħol tal-Grand Harbour Regeneration ilu għaddej sentejn u jkopri 20 blokka fuq medda ta' 5,000 metru kwadru. Dan ix-xogħol estensiv ħajlaħħaq investiment ta' 15 miljun euro. 85% tal-ispiża huwa konfinanzjati b'fondi tal-Unjoni Ewropea. Għedin nifinalizzaw il-xogħol ta' restawri li pratikament huwa lest, però bdejna bix-xogħol ta' fitting out tal-mużew li hawnhekk dan il-forti se jkun mibdul fil-Mużew tal-Istorja Militari ta' Malta. Apparti Mużew tal-Istorja Militari immexxi minn Heritage Malta, Forti Sant'Irmu se jkollu spazju pubbliku li jinkludi l-pjazza prinċipali. Matul il-proġett ta' restawr kien hemm diversi skoperti fosthom fil-pjazza prinċipali, pjazza Darmi fejn matul it-tħaffira s-servizzi nstab kumpless ta' kmamar, insabu xi fdalijiet f'waħda mill-kappelli. L-iktar ħaġa affaxxinanti dwar dan il-forti u dan ix-xogħol li sar hawnhekk li bażikament wieħed jista' jara il-Forti Sant'Irmu kif żviluppa matul is-snin. Fi żmien il-Kavallieri, fi żmien l-Ingliżi letteralment tista' tara l-arkitetturi differenti li ntużaw tul is-snin. L-ikbar problema li sabu fir-restawr tal-istruttura kienet fuq in-naħa ta' barra tal-iswar fejn minħabba żmien u l-elementi kien hemm ħsara kbira. Madankollu kull sforz qed isir mill-awtoritajiet sabiex dan il-wirt storiku mhux biss jitgawda mill-ġenerazzjonijiet tal-lum, iżda anke mill-ġenerazzjonijiet ta' għada.